Ġiet imnedija sistema ġdida mit-Taqsima tal-Kura Primarja li permezz tagħha wieħed jista' jara l-ħin tas-stennija fiċ-Ċentri tal-Kura Primarja. Plan ta' din l-inizjattiva u li jkun hemm aktar effiċjenza. Dwar dan tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-Kura għas-Saħħa Primarja Karl Farrugia li spjegana kif din ibbażata fuq ċifri reali. Il-ħin huwa stimat, jiġifieri aħna nuħdu l-estimu ta' ħin skont dak li jkun kemm dan minn meta reġistra sa meta rah it-tabib. U estimu għax kull pazjent li jidħol tiġi updated id-data allura is-sistema tirrifrexxa kull 5 minuti. Huwa importanti li persuna qabel ma jmur biex jara tabib għax din hija sistema u waiting time biex tara tabib, jiċċekkja s-sit elettroniku u jaraf skont id-distanza fejn jgħix u skont il-ħin li lesti jistenna fejn jixtieq imur. Semma wkoll is-servizzi tan-numru tal-1400, il-client support u t-telemedicine li jgħinu sabiex jitnaqsu l-ħinijiet tas-stennija. Affordable fejn il-gvern introduċa sistema ta' emerġenza biex narak mhix vera emerġenza jew le. Hemmhekk qed il-One for the Blow kollha qed jaraw fuq din is-sistema l-ħinijiet tas-stennija u jigwidaw il-pazjenti fejn l-aħjar li jmorru. Intant huwa spjegaw wkoll li ċifri f'dan ir-rigward bil-fuq minn miljun episodji fl-10 ċentri tas-saħħa maġġuri. Dan fil-waqt li aktar minn 250,000 pazjenti rikorrew fil-community clinics. Spjeganna wkoll proġett pilota li għaddej fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Mosta. Qed nagħmlu wkoll proġett pilota ġewwa l-Mosta jekk wieħed jara l-ħinijiet tas-stennija l-Mosta jara li l-ħinijiet huma ħafna inqas minn postijiet oħrajn bħalissa. Ħabba illi l-pazjent kif jidħol fiċ-ċentru tal-Mosta hemm speċjalista illi ħajara l-pazjent u jiddeċidi mill-ewwel jekk mhuwiex każ ta' emerġenza, urġenza jew normali. Jekk huwa każ normali, intu appuntament b'data ħin qabel ma jidħol jitlaq miċ-ċentru tagħna fil-ġranet qrib li ġejjin. Jekk huwa emerġenza jidħol mill-ewwel fil-treatment room biex jiġi eżaminat mit-tobba tagħna. Jekk huwa każ urġenti li jrid jarah dikinhar jkollu jistenna. Però nkunu ġa l-ewwel tabib kun ġaraħ u ddetermina x'tip ta' kasu. Dan is-servizz faċilita dwar il-kura fiċ-ċentri tas-saħħa jinsab fuq is-sit primaryhealthcare.gov.mt.